Insemmilkom u nilqakom għal programm ieħor mis-sensiela Globalist. Fl-ewwel programm tkellimna dwar kif il-bankiera u l-familjaristi qegħdin jikkontrollaw il-politika globali permezz ta' tmexxija tas-sistema finanzjarja u anke dik monetarja permezz tal-Federal Reserve, Wall Street, World Bank, IMF, European Central Bank u oħrajn. Rajna kif bosta politikanti huma mixtrija bi flus kbar sabiex jimexxu aġenda malinna li l-bankiera kreaw għal benefiċċju tagħhom. Edna kif bosta politikanti li qed jokkupaw pożizzjonijiet għolja tradew jew qegħdin jitradu lil pajjiżhom għal benefiċċju personali tagħhom. Filwaqt li oħrajn għaliex huma politikanti ta' prinċipju sod u moral għoli qegħdin jiġu majra, mwarba jew saħansitra f'ċertu każi anke maqtula. Min wara t-tieni gwerra dinjija, il-politika globali ħadet xejra ġdida. Dan għaliex l-Ewropa bdiet tadotta politika barranija ibbażata fuq dottrina Amerikana, perikoluża u falsa. L-Imperu tal-Istati Uniti tal-Amerika li kien taħt id-dwiefer tal-bankiera Amerikani u lut ma kellux intenzjonijiet ta' tixrid ta' kultura, reliġjon jew paċi. L-aġenda primarja ta' dan l-imperu ġdid kienet dik ta' gwerer perpetwi. Jiġifieri gwerer bla waqfien, dejn perpetwu fuq il-poplu Amerikan bis-saħħa ta' tmexxija tad-dollaru Amerikan, beħ ta' armamenti militari, beħ ta' farmaceutiċi għal masess u anke serq ta' riżorsi naturali minn kull fejn kien neċessarju. Dan beda jseħħ permezz ta' serje ta' kups u terrorizmu organizzat. Bis-saħħa tas-CIA Central Intelligence Agency, l-Amerika bdiet tokkupa pajjiż wara l-ieħor, gvern wara l-ieħor u riżors wara l-ieħor. Infatti mit-tieni gwerra dinjija lil hawn, l-Imperu Amerikan qatel madwar 20 miljun ruħ ġo 37 pajjiż li kollha spiċċaw vittma tal-politika barranija aggressiva li l-Amerika adottat. Is-CIA kreat ukoll dawk li llum nafuhom bħala economic hitmen. Spjuni mmexxija u finanzjati mill-intelligenza Amerikana sabiex imorru ġo dawk il-pajjiżi magħżula għal riżorsi u jew pożizzjonijiet strateġika tagħhom u jikkorrompu u jew jeddu kapijiet ta' stati madwar id-dinja. Mill-1950 lil hawn, l-Amerika irnexxiela twaqqa' 37 gvern leġittimu u tokkupom permezz ta' tpoġġija ta' presidenti jew prim ministri li jintużaw mill-Amerika bħala pupazzi għaddejja tagħhom. Fl-aħħar tas-snin 40, l-intelligenza segreta Amerikana u politikanti Ewropej ta' dak iż-żmien, bosta minnhom mixtrija min-naħa tal-bankiera, ħolqu l-idea ta' Ewropa ekonomika maquda. Din l-idea, għalkemm lisnet impressjoni tajba fil-widna ta' kull min semaħħa u anke ġiet mibjuwa lil popli Ewropej bħala xi ħaġa pożittiva, ma kellix lan li taqqat lil pajjiżi Ewropej u tbedhom mill-gwerra. Il-verità hija li l-idea ta' Unjoni Magħquda ġiet ikkreata għal żewġ raġunijiet biss. Li tbiegħet lil pajjiżi tal-Ewropa mill-Unjoni Sovjetika, jew kif nafuha llum mir-Russja, u li l-pajjiżi Ewropej ikunu ikkontrollati mill-Amerika taħt kappa waħda, l-Unjoni Ewropea. Ma rridux ninsew ukoll li l-gwerer kollha li assistejna għalihom mis-snin 90 lil hawn, eżattament minn wara l-waqgħa tal-komuniżmu, kienu kollha gwerer fabbrikati sabiex iwasslu għal objettiv wieħed. Dan l-objettiv kien li jiġi implementat kapitaliżmu aggressiv, forma ta' faxxiżmu, ġo dawk il-pajjiżi li kienu jieħdu ħsieb il-popli tagħhom. Dan sar minħabba li l-bankiera ma setgħux jidejnu u jisirqu lil dawk il-pajjiżi li kellhom gvern protettur. Allura l-ġdida tal-bankiera bil-fors li kienet iffukata kontra dawk il-gvernijiet leġittimi li kienu rridu jipproteġu u jiddefendu l-pajjiżhom u l-interess tal-popli tagħhom. Fost il-pajjiżi li nsibu fuq din il-lista qattila li ġiet ppjanata mill-bankiera u s-CIA, insibu lill-eks Jugoslavja, lill-istati tal-eks Unjoni Sovjetika, l-Iraq, l-Afganistan, il-Libja, l-Eġittu, it-Tunezija, bosta pajjiżi fl-Amerika t'isfel bħal Panama, Ekwador u Nikaragwa u anke ħafna stati fl-Ewropa stess li kienu mmexxijin minn gvernijiet li kienu favur l-interessi ta' pajjiżhom u l-popli tagħhom. Biex nagħtu eżempju, il-gwerra kontra l-Iraq
intużat mill-Amerika sabiex jiġi misru iż-żejt tal-poplu Iraqin, jinsterqu riservi enormi tad-deheb u anke l-art vasta li kienet proprjetà tal-poplu Iraqin. Ta' min isemmi li meta l-bombi Amerikani falku bosta postijiet fl-Iraq, il-kuntratti kbar biex jerġgħu jinbnew mill-ġdid dawn il-postijiet imġarfa ingħataw lill-Kumpanija tal-Enerġija u Kostruzzjoni Halliburton. Din hija kumpanija internazzjonali li hija viċin ħafna tal-familja Bush, l-istess President Bush li ddikjara l-gwerra kontra l-Iraq u l-Afganistan. L-Afganistan ukoll ġew misruqa diversi risorsi fosthom taż-żejt u anke dak tal-opjum. Insemmu l-Bosnija fejn il-gwerra hemmhekk ġiet kreata appożitament sabiex taqsam u tifret lil poplu b'saħħtu Jugoslav u l-armata tiegħu. Ma ninsewx l-attakki fuq is-Serbja fl-1998 taħt l-amministrazzjoni ta' Bill Clinton u dawk fl-Iraq fl-2001 taħt il-President George Bush Jr. Minħabba dawn l-avvenimenti koroħ li l-bankiera finanzjaw, illum spiċċajna f'dinja fejn hawn aktar inugwaljanza, skjavitu u faqar minn qatt qabel. Dan ġara propju minħabba din is-sistema finanzjarja ġusta li kreaw il-bankieri elitisti u l-politikanti korrotti u għaddejja tagħhom. Forsi vera mhux faċli biex tifhem din l-aġenda, iżda fi kliem fqir nistgħu ngħidu li hija aġenda maligna li tagħti ħafna ġid lil ftit li okkupaw klassi soċjali għolja u tisraq dak kollu possibbli minn fuq il-ħafna ta' klassi soċjali baxxa u medja. Hija sistema fejn eluf ta' nies qegħdin jintużaw bħala oġġetti mingħajr ma jafu. Qegħdin jintużaw sabiex ikabbru l-profitti u l-ġid għal-kapitalist aggressiv u l-bankiera spjetati. U għallum se jkunu nifqu għaw. Sakemm nerġgħu niltaqgħu fuq il-programm Globalist, jien Robert Henry Buġejja flimkien mal-preżentaturi li kellna Romina Farrugia Randon u Melkim Sejkel nsemmulkom.